Iktar dettalji dwar il-kuntratt b'valur ta' 35 miljun euro li ngħata fl-2012 u li l-Gvern qiegħed jieħu pariri legali dwaru. Għall-kuntratt tal-panelli fotovoltaiċi fuq il-bini tal-Gvern kienu esprimew interess 15-il kumpanija jew konsorzju. Iżda minn dawn kienu biss 3 li għamluha mal-lista finali. Dan minħabba l-mod kif saru l-ispeċifikazzjonijiet tal-espressjoni għall-interess. Meta fl-2009 ħarġet is-sejħa tal-interess, dan is-settur kien għadu wieħed pjuttost ġdid u allura kienu ftit il-kumpaniji li setgħu jilħqu l-livelli mitluba. Fost oħrajn, intalab lill kumpanija li tieħu l-kuntratt ridet tkun għamlet 2 proġetti kbar ta' panelli fil-5 snin ta' qabel u wieħed minn dawn il-proġetti kellu jkun ilu aktar minn 10,000 siegħa jaħdem. Minn fost it-3 kumpaniji li kien baqa' kien l-Alberta Photovoltaic Consortium li rebaħ il-kuntratt. Kuntratt li l-Gvern qiegħed jieħu pariri legali dwaru. Dan minħabba l-klawżoli li jaffavorixxu bil-kbir lill-kumpanija li rebħet il-kuntratt. Il-kuntratt jgħid li l-Gvern għandu jħallas lill-Alberta 22 ċenteżmu għal kull kilowatt kull siegħa ta' enerġija, meta klijenti normali jitħallsu 16 ċenteżmu għal kull kilowatt kull siegħa. Il-Gvern qiegħed jargumenta li dan se jwassal biex jitħallsu 11 miljun euro żejda minn flus iċ-ċittadini fuq dawk magħrufa bħala feed-in tariff. Skont il-kuntratt din ir-rata m'għandix tinbidel għal 25 sena. Dan b'kuntrast mar-rati li jitħallsu normalment u li jinbidlu minn żmien għal żmien.